Ir-rebbieħa tal-programm Young Parliamentarians iltaqgħu mal-Speaker Angelo Farrugia bħala parti mill-premjazzjoni għal parteċipazzjoni tagħhom f'din l-inizjattiva. Il-programm organizzat minn Aġenzija Żgħażagħ ta' opportunità lill-istudenti li jattendu fi skejjel sekondarji biex jiddibattu diversi suġġetti u temi. L-istudenti nataw taħriġ minn professjonisti bħal social workers dwar ħiliet fit-taħdidiet fil-pubbliku u għarfien dwar il-partiċipazzjoni attiva f'demokrazija. Il-kompetizzjoni ejjew niddibattu rat total ta' 12 skola li kienu rappreżentati minn gruppi ta' studenti. Il-kap eżekutiv ta' Aġenzija Żgħażagħ, Mirjam Tewma, saħqet kif l-lan tal-Aġenzija huwa li timplementa l-politika nazzjonali għaż-żgħażagħ u tagħti l-ħiliet meħtieġa liż-żgħażagħ biex ikunu ċittadini attivi. Temmet tajt kif dan il-programm imur id fit mal-miżura tal-budget intiża biex tħareġ li żgħażagħ jiddiskutu jkunu ħassieba denji fis-soċjetà. Fl-intervent tiegħu l-Speaker Angelo Farrugia saħaq dwar il-front l-inizjattivi bħal daw iħallu. Irrimarka kemm sar progress fil-100 sena li l-Parlament Malti ilu mwaqqaf, kif din is-sena l-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż qiegħda tiċċelebra dan l-anniversarju tant importanti. Huwa ħeġġeġ lill parteċipanti biex ikomplu jirfinaw it-talenti u l-ħiliet tagħhom u biex jużawhom dejjem għal ġid komuni tas-soċjetà billi ħadnu politika li tkun waħda altruista. Intant, parteċipanta fil-programm Ruslana Barbara tenniet kif hu sħaba kisbu esperjenza li huma se jinsewa qatt. Dan il-premju għalina kien ifisser ħafna għaliex aħna ħdimna qatih, kellna suġġetti li niddiskutu, dibattejna, tallimna ħafna grazzi għas-social workers. L-iskola rebbieħa f'din l-inizjattiva kienet l-iskola sekondarja ta' Santa Lucia li tagħmel parti mill-kulleġġ San Tomas Mur fejn rebħet 750 euro bil-għan li dawn il-flus ikunu ta' ġid tal-istudenti. Intant l-iskola sekondarja tal-kulleġġ Santa Clara ġiet fit-tieni post.